Matul konferenza intitolata Immigration Stop the Bloodshed, l-Ewroparlamentari Miriam Dalli appellat biex ikun hemm aktar attenzjoni fuq dak li qed jiġri fil-Mediterran. Għal din il-konferenza inaqdu flimkien Ewroparlamentari mill-Italja, il-Greċja, l-Olanda u l-Ġermanja fejn iddiskutew x'soluzzjonijiet jistgħu jiġu adottati biex tkun indirizzata il-problema tal-immigrazzjoni illegali fil-Mediterran. L-Ewroparlamentari Miriam Dalli qalet li l-Baħar Mediterran spiċċa ċimiterju ta' ħafna nies li kienu qed ifittxu ħajja aħjar, filwaqt li hemm ċittadini ta' pajjiżi bħal Malta li qed iħossu il-pressjoni fuqhom. L-Ewroparlamentari Dalli qalet li l-ġlieda mhijiex kontra l-immigranti irregolari, imma kontra ċriki ta' kriminalità li jorganizzaw l-immigrazzjoni illegali fil-Mediterran. Dalli enfasizzat fuq il-ħtieġa li l-Unjoni Ewropea turi bil-fatti li qed tindirizza din is-sitwazzjoni għaliex ċittadini madwar l-Ewropa qed iħossu li qed jitħallew waħedhom f'din il-problema. Għal din il-konferenza kemm mistieden ukoll is-Sindku ta' Raħal Ġdid, Rodrik Spiteri, li tkellem dwar ir-realtajiet tal-immigrazzjoni f'Malta u dwar il-fatt li Malta ma tistax tkompli tilqa' aktar immigranti irregolari.